Kull meta kien hemm rieda tajba, dan il-gvern dejjem kien impenjat li jasal u jwitti triq għall-futur. Hekk għamel fis-settur tal-infrastruttura bil-proġett tal-Junction tal-Kappara, wieħed mill-ikbar proġetti infrastrutturali li qatra pajjiżna tlesta fil-ħin u skont kif pjanat. Jien inħares il-qoddim lejn iż-żmien. Illi l-fatt li tresti proġett fil-ħin u tagħmlu skont il-budget għas jibqgħu jagħtu kasu l-gazzetti, in-nies għas jibqgħu jagħtu kasu għax tkun l-istandard li nkunu daħħalna f'dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru innota li proġett ikkumplikat bħal tal-Kappara li kellu l-punt maħdum fi Spanja, inġib il-baħar u kellu partijiet li x-xogħol fuqhom sar bil-lejl tlesta fil-ħin. Imbagħad toroq bħal triq Kakija Żammit fiż-Żejtun u triq tal-Qajjenza għadhom ma tlestewx. Bir-rikonoxximent għad-detriment li qed jinħoloq għar-residenti, il-mexxej Laburista qal li din is-sitwazzjoni mhijiex aċċettabbli. Għat ir-rabja. Tgħid mela proġett kbir bħal dan, lestejnieh. Unbaddin naqra triq żejra, żejra paragonat, għada ma tlestitx. U l-ħmar jwaħħal f'dembu. Viżjoni u rieda anki f'dan is-settur, il-Prim Ministru qal li mhux se joqgħod jintilef minn għandu raġun, iżda bħalma dejjem għamel se jkompli jieħu d-deċiżjonijiet. Hawnhekk ikkonferma twaqif ta' aġenzija ġdida li se tuħu ħsieb ix-xogħlijiet kollha li għandhom x'jaqsmu mat-toroq f'Malta u Għawdex. Bit-twaqqif tal-Aġenzija l-ġdida tat-toroq, mhux ħajkunu jistgħu joqogħdu jgħidulek il-Konsill jgħidlek il-Gvern. Transport Malta tgħidlek il-Water Services. Il-Water Services tgħidlek l-Malta, le, aġenzija waħda tagħmel kollox